Minkejja li spiss ikun madut mal-poeti l-moderni, George Borch kemm il-darba jħaddan metrika tradizzjonali b'taqbiliet ħfief u ħelwin. It-tim tagħna ltaqa' ma' Borch sabiex jitgħallem aktar dwar il-poeżiji liriċi tiegħu u dwar l-isfond li beda jikteb fih. Jiena bdejt nikteb il-poeżija minn kmieni għaliex jiena ommi kienet tgħid il-poeżiji li kienet titgħallem l-iskola dak iż-żmien ta' Dunkarm, xi ħrafa ta' Sertem Iżammit irrimata bil-versi u kienet tgħidli anki għana dak iż-żmien l-għana tal-fatt u affarijiet oħra u dejjem għalaqtitni l-poeżija. U meta mbagħad bdejt immur l-iskola, bdejt nagħmel l-ġabra ta' wart dak iż-żmien li kellna, kont nixrobhom il-poeżiji, kont nixtieq li nikteb. U meta kif bdejt nikteb inħażżes ta' parsi nikteb il-poeżija. Darba t-teacher qalli ma tikfija regoli tagħha. Ġab li l-ktieb, metrika Maltija. Għalli jżommu daqsxejn. U qed ngħidlek tajtulu wara ġimgħa kull diġà tallimtu bl-amment, naf ir-regoli kollha, eżatt u da kollu. Il-poeżija li nikteb jiena hija poeżija li tidher sempliċi, però fiha ċertu profondità. Poeżija ikun fiha tliet ingredienti importanti. L-emozzjoni, jiġifieri temozzjonak b'xi mod, ma tħallikx kif kont. Il-ħsieb, u l-ħsieb irid ikun daqsxejn oriġinali, kemm jista' jkun jew inkella jekk ma jkunx oriġinali jkun miktub b'mod ġdid sewwa. Il-ħsieb, il-mod ta' kif inhu miktub, u anki l-ħoss. Il-ħoss jiena nuża poeżija li fiha ritmu sewwa u li fiha rima ħafna drabi, ftit poeżija għandi mingħajr rima wkoll ma vera ftit. Il-biċċa l-kbira minnhom huma poeżiji bir-rima. Barra rima għandek ħafna affarijiet oħra, ċertu sfumaturi li tagħti fil-lingwa, mela hemm il-ħoss ukoll. Jiena kif qal mill-ewwel Don Pietro Sergio-Anglot, jiena noħloq pont bejn il-qadim u l-ġdid, bejn it-tradizzjoni u l-modern. Il-poeżija tiegħi hija moderna fis-sens illi nitkellem fuq ħwejjeġ anki moderni. ċertu poeżiji li nikteb jien huma poeżiji insejħilhom liriċi li jitkellmu fuq in-nifsi jiena u jitkellmu b'ċertu emozzjoni. Waħda minnhom hija kont tajtni bewsa. Kont tajtni bewsa ma u rid tinżomma. Għaddejt subajja minn fuq ġbini bil-mod u bl-akbar ħlewwa. Ħallejt subajja jmissu l-sidri biex bewstek tidħol ġewwa. Forsi dil-bewsa llum għadha magħluqa fija. Forsi dil-bewsa llum mietet kif mietu l-bqija. Imma x'qed ngħid? Qed ngħid illi darba meta kont żgħir ommi tatni bewsa u dil-bewsa xtaqt illi inżomma fija nnifsi ġo fija. U provajt inżomma ġo fija, l-ewwel għamilt hekk fuq ġbini, u mbagħad żammejt idi fuq sidri. Imma ma nafx jekk ix qed hemmhekk dik il-bewsa, u għalhekk forsi il-bewsa llum għadha magħluqa fija. Magħluqa fija fis-sens ta' tista' tkun għaliex niftakar fil-bews li kienet tagħtini, mhux biss dik imma oħrajn ukoll. Imma forsi mietet kif mietu l-bqija. Għaliex? Għaliex jista' jkun illi dak il-bews issa li għadda mhux se jerġa' jiġi u diffiċli wkoll anke biex tiftakar fih għalkemm tibqa' tiftakar fl-imħabba illi ommok ikollha lejk. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.